l-Alla li nemmnu fih huwa uniku. U għal-kuntrarju tal-Alla kollha l-oħra li huma Alla ċejn, għandu karatteristiċi uniċi. Permezz tal-profeta Eżajija Alla jgħidilna dal-kliem. Għax dan jgħid dak li hu għoli u merfuħ, li jgħix għal dejjem u ismu qaddis, jinnammar fl-għoli u f'post qaddis, imma l-istess jinqiegħed mal-bniedem b'qalb maqsuma u humli fl-ispirtu biex naħji r-ruħ umiljata u nqawwi l-qalb miksura. Kunsidraw tnejn minn daw il-karatteristiċi uniċi ta' Alla li nsibu f'dal passaġġ. It-trascendenza u l-immanenza. Teħdux qata, Alla u Alla trascendenti, ġifieri jinsab hemm fuq. U Alla u Alla immanenti, ġifieri u Alla li jinsab hawn isfel. Issa nsibu diversi passaġġi fil-Bibja li jiddeskrivu l-Alla bħala Alla l-għoli, Alla eżaltat, Alla qiegħed fis-smewiet u jitkellem mis-smewiet. Ġesu stess għalilna nitolbu missierna li inti fis-smewiet. U l-istess Bibja nsibu ħafna aktar passaġġi wkoll li jgħidulna l-verità li Alla jinsab magħna. Mal-poplu ludi li jammar fit-tempju dak iż-żmien li qiegħed fostna magħna. Issa meta l-Iskrittura tuża dawn l-espressjonijiet dwar Alla, ma tkunx qed tirreferi biss ifhmuha tajjeb li hu primarjament għal-lokalità, spazju, all right, ġifieri għalhekk noqogħdu attenti li ma nillimitawx, okay, dan il-ħsibijiet daw il-karatteristiċi biss għal xi post li Alla qiegħed fih. Irridu nużaw u nikkunsidraw daw it-termini anka kif jgħalmuna b'mod teoloġiku, jiġifieri. Mela aħna qed ngħidu Alla jinsab hemm fuq, ma nfissrux biss li Alla qiegħed xi 200 mil il bogħod mid-dinja, okay, hemm fuq, però qed nirreferu wkoll li Alla jinsab fuq tron, isaltan, li Alla huwa sovran għandu awtorità u kontroll fuq kollox. Tifhmuni? L-istess meta qed ngħidu li Alla jinsab hawn isfel magħna, irridu wkoll niftakru li b'dan qed infissru wkoll li l-preżenza t'Alla hija preżenza ban lis-salva. Ban lis-salva. Alla mhux qiegħed magħna hekk ġast biex ikun magħna, imma qiegħed magħna biex jaħfer u biex isalvana mid-dnub. Il-konsegwenzi tiegħu. Dwar Sidna Ġesu ntqal dal-kliem ara, il-Verġini se titqal u se tilgħet iben. U se jsejħu ismu Emmanuel li tradotta tfisser Alla magħna. U ftit qabel l-anġlu kien ħabbar il-Marija u qalla u se tilgħet iben u inti ssejjaħ ismu Ġesu għax hu se jsalva l-poplu tiegħu minn dnubiethom. Alla magħna biex isalvana minn dnubietna. L-aħwa Ġesu miet il-xoċta u jinsab hemm fuq. U jinsab ukoll hawn isfel. Okay? Din l-ikla l-mulej waqqaf għal daw kollha li fdaw fih bħala Salvatur u qed jgħixu bih bħala sit ta' ħajjithom. U l-istedina għal dawn u għal dawn biss hija ħudu kulu, ħudu u jxorbu. L-istedina l-oħrajn kif smajna mhix ħudu kulu, hemm il-ħobsu mill-inbit u jxorbu, imma indmu u emnu. Jekk sissa xi ħadd fostna għadu m'hemmx f'Ġesu lil daw in-nies, lil daw l-individwi, lil daw l-persuni, Ġesu ma jgħidulhomx ħudu u kulu ma indmu u emnu rrealizzaw illi ma jxrux taħt l-awtorità tiegħi. Insejtu li jinqiegħed hemm fuq. U għastajtu każ li jinqiegħed hawn isfel magħkom u għextu fid-dnub kif ifett lilkom. Allura indmu minn dal-fatt, indmu mid-dnub u emnu li jien ninsab hawn isfel. Afdaw fija. Hekk kif taraw forsi xi wħud minnkom bidejhom jaqbdu u jieħdu l-ħobs, tistgħu intom ukoll blid tal-fidi toħorġuha u anke taqbdu ma' Ġesu u tafdawh bħala Salvatur tagħkom u tibdeċidu biex tibdew tgħixu wkoll bih bħala l-mulej u s-sit tal-ħajja tagħkom.
Amen.